Il-Gvern nieda skema ta' equity sharing li tapplika għal persuni li għandhom 40 sena jew iktar u li qegħdin isibuha diffiċli jixtru ir-residenza tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet illi matula nataw id-dettalji tal-iskema ingħad li dawk eleġibbli jridu jixtru mhux anqas minn nofs il-proprjetà wara li l-parti l-oħra se tkun qed tixtri għall-awtorità tad-djar. Bl-applikant ikollu l-obbligu jixtrija mingħand l-awtorità bl-istess prezz li tkun xtratu wara 20 sena. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes qal li din l-iskema hija possibbli permezz ta' ftehim mal-Bank APS li se jagħti self ta' 160,000 euro biex tinxtara proprjetà lesta u abitabbli u sa massimu ta' 200,000 euro għal proprjetà ġebel u saqaf. Qal li l-awtorità se tiffinanzja bejn 20,000 u 100,000 euro għax-xiri ta' proprjetà li ma taqbiss il-200,000 euro u f'każ li l-applikanti ma jkunux f'qagħda finanzjarja li jixtri is-sem ieħor, it-tfal jew il-werrieta jingħataw l-opportunità li jagħmlu dan. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li din il-miżura hija parti minn strateġija holistika fil-qasam tal-housing u akkomodazzjoni affordabbli għal pajjiżna. Sostna li permezz tagħha il-Gvern qed jara li jkun ta' spalla għal dawk l-aktar vulnerabbli. Din mhijiex sempliċement kontinwazzjoni ta' xi policy. Din hija fil-verità U-turn totali għal policy direction li kienet ingħatat 15-il sen ilu. 15-il sen ilu kienet ingħatat policy direction illi il-Gvern ma jkomplix ikun attiv fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali. Aħna dik il-policy dawwarnija. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li din l-iskema involvit ħidma kbira u blajnuna tal-Bank Ċentrali, il-Gvern ħareġ b'soluzzjoni biex jindirizza l-isfidi li qed jaffaċċjaw dawn il-persuni waqt li jibqgħu kontabbli għall-għajnuna li se jingħataw. Darba irid jidħol il-Gvern għaliex il-bank iħossu li ħabba l-età tal-individwu ma jistax jasal biex iselfu. U allura hawnhekk il-Gvern fil-waqt li qed jidħol irid jara illi l-oħrajn jibqgħu iġorru ċertu riskju wkoll. Ħalli l-inċentiva u l-miżura tirnexxi. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon esprima s-sodisfazzjon tiegħu li din l-iskema se tajn aktar persuni isiru sidien ta' djarhom. Il-Gvern hawnhekk biftehim mal-APS ovvjament bl-involviment tal-Housing Authority se jixtri parti sem minn dik il-proprjetà illi mbagħad min ikun daħal għall-lum li jkun xtara l-parti l-oħra għandu dritt jixtriha 20 sena wara bl-istess prezz tal-lum. Hija miżura naħseb hija miżura innovattiva, miżura mirata speċifikament imma miżura li għandha tħalli effett tajjeb. Is-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes qal li persuna li tikkwalifika għal din l-iskema għandha tissottometti applikazzjoni personalment lill-awtorità u tenna kif din se tkun qed tindirizza vojt li ilu jinħass snin. Din hija tkun naħseb skema innovattiva wkoll għax qed tindirizza wkoll dak li s-suq mhux qed jilħaq bħala gap prinċipali, allura tnimlew gap sostanzjali fis-suq tal-proprjetà. Iktar minn hekk ukoll l-iskema għandha l-rwol ukoll soċjali tgħin nies jerġgħu jibdew il-ħajja mill-ġdid. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.